Min jaf kemm il-żagħżugħ u żagħżugħa jsegwu l-mass meetings tal-Partit Laburista u jesprimu xewqa li xi darba huma jkunu fuq dak il-palk wara l-Prim Ministru. Iltqajna ma' żewġ persuni li waqt il-mass meeting kolossali fuq il-fosos tal-Florjana segwew minn quddiem il-folla meta s-soltu ikunu fost l-istess folla. Alessia u Marija spjegawlna kif din hija esperjenza mill-isbaħ. Il-vibe u l-atmosfera li jkun hemm fuq il-palk tkun differenti minn dik ta' meta tkun quddiem il-Prim Ministru. Jisek ikollok l-esperjenza li qed tisma' dak li qed jgħid il-Prim Ministru għandek iktar first-hand experience ta' dak kollu li qed jiġri. Staqsejna liż-żewġ tfajliet xħajjarhom li jipparteċipaw b'dan il-mod, għaliex għalihom mhijiex kwistjoni ta' pjaċir imma ta' twemmin. Speċjalment bil-Partit Laburista nemmen li peress li żgħażagħ din fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu qed nuru li żgħażagħ huma wara l-Prim Ministru fl-aħħar mill-aħħar qed jagħmel affarijiet li lilna jolqtuna fil-ħajja ta' kuljum huwa importanti li nagħtu s-sapport tagħna u għalhekk huwa esperjenza sabiħa li tkun bil-għeda waraj. Ħajjarni ħafna anka il-manifest tal-Partit Laburista tal-Joseph Muscat u looking forward li fit tal-Ġunju ikollna l-esperjenza li nirbħu bħala partit. Kif mistenni, meta staqsejna x'kienet l-isbaħ feduta minn fuq dak il-palk, it-tweġiba tal-Alessia kienet waħda, il-bandiera bajda u ħamra. Ma nistax tiddiskrivija esperjenza unika u tħossok kunura ħafna li hemm daqshekk nies jissapportjaw dan il-partit.